Meta tiġu għand CoseCasa ħal-Balzan, se tindunaw li CoseCasa mhumiex għall-borom platti jew settijiet tal-pożati biss. Għand CoseCasa tista' wkoll issibu oġġetti fini u ta' kwalità tad-ditta Portico li tista' tuhom bħala rigal. Mela aħtfu din l-opportunità ejjew għand CoseCasa u minn barra l-varjetà ta' oġġetti sbieħ għad-dar tagħkom tista' wkoll issibu dik ix-xi ħaġa li verament għal qalbkom u l-prezzijiet tal-CoseCasa. Għalhekk CoseCasa jalla għażla tiegħi.